Illum il-ġurnata, id-dizzjonarji nsibuhom użati kważi f'kull librerija, fuq l-internet u l-postijiet tax-xogħol, u anke bħala piżijiet biex l-affarijiet ma jtirulniex. Sa seklu ilu, id-dizzjonarji kienu ħafna iktar rari u ma kienx ikollhom il-qxuri koloriti li sar ikollhom illum il-ġurnata. Dizzjonarju jagħtik kelma u t-tifsira tagħha. Barra minn hekk, itik ukoll informazzjoni oħra, jtik pereżempju il-kelma użata f'eżempju, itik deskrizzjoni grammatikali. Dizzjonarju tajjeb ukoll ta' ċertu valur itik l-istorja tal-kelma li ngħidula l-etimoloġija. Itik pereżempju l-kelma użata f'idioma jew fi frażijiet fejn tintuża din il-kelma. Jiġifieri ma jagħtix biss tifsira ma l-użu tiegħu huwa usa. L-ewwel dizzjonarju huwa ir-regole per la lingua maltese li jisabu Ruma il-professur Arnold Cassola. Huwa dizzjonarju mill-Malti għat-Taljan u mit-Taljan għal-Malti li ġabru aktar xwieħed kavallier li kien interessat li jitgħallem il-lingwa tagħna. Kien żmien meta il-Maltin kienu għadhom jafu jitkellmu bil-Malti biss. U allura dan il-kavallier barrani għax ried jintegra ruħu f'pajjiżna kellu bżonn jitgħallem il-lingwa tagħna. Huwa manuskritt importanti ħafna għaliex huwa miktub skont kif kien jinstema' l-kliem u allura jagħti ħafna informazzjoni. Interessanti pereżempju juri li dak li jsewi żraben ma konniex insejħulu skarpan, imma konna nsejħulu ħarries, kelma Arbija waqt li skarpan hija kelma Rumanza. U għandu ħafna kliem ieħor bħal dan. L-iktar lessikografi Maltin u l-ewwel wieħed inserta Awċi importanti huma tas-seklu 18 qegħdin insemmu ġifieri il-Gianfrancesca Gius de Soldanis bid-damma. Imbagħad warajh id-dizzjonarju il-leksikon ta' Michel Anton Vassalli. Dawk huma l-iktar dizzjonarji importanti li llum il-ġurnata huma meqjusa storiċi. Jekk tħares fuq l-internet bħala siti elettroniċi għandek id-dizzjonarju Malti, għandek ukoll dizzjonarju li qed jiżviluppa John Spiteri Ġinġel, miklem Malti li jaħdem bit-temi. Jekk inħarsu lejn l-istampat, iż-żewġ figuri dominanti, allura ż-żewġ dizzjonarji rispettivi tagħhom għadhom sal-lum il-ġurnata ta' Giuseppe Aquilina u dak ta' Erin Seracino Inglott. Jekk se nibqgħu bil-mentalità li bniedem wieħed jibni dizzjonarju, meta tqis li barra dizzjonarji jinbnew minn timijiet sħaħ ta' nies, l-ikbar sfida tibqa' is-solitudni u li inti qed taħdem waħdek xogħol antipatku rridu ngħidu, qiebes u li faċilment taqta' qalbek. Dik hija naħseb jiena l-isfida ewlenija. Imma hemm ukoll sfidi oħra li ħafna drabi nissottovalutawha, manka kif ħatat id-definizzjoni hija biċċa filosofija jew arti jekk trid, u hija biċċa xogħol inkrepattiva ħafna anke biex tagħti l-iktar definizzjoni li tista' tidher sempliċi. Prova iddefinixxi l-kelma siġġu. Jekk ħatejt li huwa biċċa amara b'maqat u erba' saqaj, awtomatikament tista' qed tinkludi pultruna, qed tinkludi banketta u qed tinkludi affarijiet oħra li mhumiex neċessarjament siġġu. Inti fil-ħajja jkollok bżonn kollox, jkollok bżonn dizzjonarju biex jaqdik fil-ħajja ta' kuljum. Imma jekk inti tkun qed tispeċjalizza fuq il-Malti l-antik, ikollok bżonn dizzjonarji antiki għax jitkellmu fuq dak iż-żmien. Inti għandek bżonn kollox u llum wasalna f'punt, ovvjament l-Università, illi l-qasam tal-Malti kiber ħafna, hemm speċjalizzazzjonijiet differenti ħafna u dawn il-proġetti huma kollha sewja. Aktar ma nkunu nafu aħjar għaliex l-esperjenza tal-antik tista' ddawwalna fuq il-possibbiltajiet għall-futur, pereżempju. Jekk hawn min jaħseb illi biex insalva l-Malti irrid bil-forsi nnaqqih mill-ħafna kliem Ingliż, illum ngħidulu ċaru tant li ma jaqblinniex. Għaliex meta nistudjaw l-Malti antik insibu li diġà kien Malti mħallat, anki
saħansitra qabel ma tfaċċaw il-kavallieri ta' San Ġwan. Jiġifieri il-Malti essenzjalment huwa lingwa imħalta. Dizzjonarju tajjeb fl-opinjoni tiegħi irid jilab bejn dik il-linja fina ħafna li ma jirrendix dizzjonarju f'Mużew tal-Antikitajiet, inkella jiġi dizzjonarju storiku, jew għall-inqas jekk ħatat il-kelma antika trid timmarka bħala tali li hija kelma arkajka, imma fl-istess waqt irid jagħti wkoll anke jekk xi drabi jkunu skomdi f'għajnejn ċerti nies, jew f'għajnejn il-poplu ġenerali, kliem li ikun mitħaddet, użat u mifrux ferm fost il-kelliema Maltin. La darba kelma, il-poplu juża u m'għandux mod ieħor kif jesprimi ruħu ħliefa, dik il-kelma ix mill-Ingliż, ix mit-Taljan, ix mill-Arbi, ix mill-liema lingwa trid, dika illum il-ġurnata ssir kelma Maltija. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.